Fl-ewwel kwart ta' din is-sena, il-Bank of Valletta rrapporta li qabel it-taxxa ta' 54 miljun euro għall-ewwel kwart ta' din is-sena. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn intqal li dan il-profitt sar minkejja l-isfidi internazzjonali. Hawnhekk ħareġ kif kien hemm tnaqqis sinifikanti meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Bil-bank qal li qed jsegwi mill-qrib l-iżviluppi ġeopolitiċi u l-impatt tagħhom fuq l-ekonomija Maltija. Iżda sa issa ma ġewx osservati sinjali ta' tnaqqis fil-prestazzjoni tal-klijenti jew fil-portafoll. B'dawn it-tensjonijiet ġeopolitiċi waslu għal volatilità fis-swieq finanzjarji. Dan irriżulta f'telf nett mill-kummerċ ta' 3.6 miljun euro. Minkejja dan it-tnaqqis, il-bank iddeskriva l-prestazzjoni bħala waħda reżiljenti, sostnuta minn tkabbir kontinwu fl-attività kummerċjali, kapital b'saħħtu u likwidità robusta. Id-dħul net mill-Marx żdied għal 100.2 miljun euro fil-waqt li dħul mit-tariffi u l-kummissjonijiet baqa' stabbli. Il-bank kompla jsaħħaħ il-pożizzjoni finanzjarja tiegħu bassi totali li laħqu 17 biljun euro u d-depożiti li qabżu l-14.1 biljun euro. Il-portafol tas-self kiber għal 8.3 biljun euro li juri domanda sostenuta għal kreditu. Iċ-chairperson tal-Bank of Valletta, Gordon Cordina, qal li l-prestazzjoni tirrifletti reżiljenza, eżekuzzjoni dixxiplinata u fundamenti sodi, filwaqt li rimarka li l-bank qed jopera f'ambjent ta' inċertezza ġeopolitika iżda b'kundizzjonijiet ekonomiċi lokali stabbli. Min-naħa tiegħu, il-kap eżekuttiv tal-bank Kenneth Farrugia qal li riżultati juru prestazzjoni oħra b'saħħitha b'attività robusta fis-self u fid-depożiti kif ukoll fiduċja kontinwa mill-klijenti.